permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Huma attivitajiet bħal dawn, attivitajiet mill-isbaħ fejn qed nagħtu l-opportunità lin-nies li ġejjin minn kull sfera tas-soċjetà sabiex ikunu jistgħu jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom lill-Prim Ministru u jsemmaw leħinhom. Ninsabu hawnhekk ukoll bħala parti mill-kampanja Malta flimkien biex kull wieħed u waħda minnha nagħtu appoġġ lill-Partit Laburista matul din il-kampanja. U fostna hawn ukoll il-kandidati tar-Raba' Distrett li ser nkunu qegħdin insellmulhom wieħed u waħda. Jonathan Attard, Glenn Bedingfield, Chris Bonnet, Byron Camilleri, Herbert Conti, Deo De Battista, Katia De Giovanni, Chris Fern, Oliver Xikluna u Amanda Spiteri Grek. Qabel ma nagħtu bidu għal din is-sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba se naraw filmat illi se jkompli jdaħħalna iżjed fl-atmosfera tal-kampanja Malta flimkien. Insegwu. Ħafna min-nies ma jsegwux il-politika l-ħin kollu. Ma jinteressahomx mill-partiġjaniżmu. Iżda jinteresshom li jgħixu aħjar. Li jserħu moħħhom li min jieħu d-deċiżjonijiet joħodhom fl-aqwa interess tagħhom u ta' dawk li jħobbu. Għalhekk jimpurtom min se jkun Prim Ministru ta' pajjiżhom, jimpurtom mill-kompetenza ta' min mexxa fl-ar kriżi mit-tieni gwerra dinjija. Min salva l-ħajt tan-nies waqt il-pandemija u min salva l-impjiegi waqt kriżi globali. Min wettaq ir-riformi, wieżen lill-pensjonanti u għen lill-aktar vulnerabbli. Fuq kollox jinteressahom mill-futur. Min se jaħdem għal pajjiż isbaħ fejn il-koll ngħixu aħjar. In-nies mhux mill-politiku jinteressahom. Jinteressahom li b'dak li jagħmel il-politiku jgħixu aħjar. L-istess kif jinteressa lil Robert Abela. Sinjuri, nilqgħu issa fostna lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazie lilkom. Grazie. Grazie ħafna. Grazie ħafna. Prim Ministru, nsellimlek. Nsellimlek wejn? It-tieni ġimgħa ta' kampanja elettorali ninsabu f'lokalità oħra, opportunità f'din l-attività biex in-nies hawnhekk preżenti jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom u jgħaddu l-interventi tagħhom, però qabel kollox, kif kien il-jum tiegħek illum u kif qed tħossok matul din il-kampanja elettorali? Jum impenjattiv bħall-oħrajn u taħlita ta' emozzjonijiet. Kollok l-emozzjonijiet sbieħ pożittivi l-inkontri man nies prinċipalment l-isbaħ esperjenza li kollok f'kampanja hija il-meetings regolari man nies. F'dal aħħar sigħat iltqajt ma' pensjonanti u tisma' r-realtà tagħhom, iltqajt ma' żgħażagħ studenti fil-Junior College u kienet esperjenza sabiħa ħafna u tara realtà u perspettiva differenti tal-ħajja wkoll. Iltqajt mal-komunità kummerċjali u hemmhekk terġa' tara realtà oħra. Imbagħad imma s-sabiħ huwa li dar realtajiet differenti u perspettivi differenti anke tal-viżjoni tagħhom għall-pajjiż jingħaqdu u jiffurmaw il-Malta tant sabiħa u maquda li ngħixu fiha.
Imbagħad ikollok esperjenzi ta' diqa wkoll. Hekk tgħidu li episodju li nikkitna ħafna f'dawn l-aħħar sigħat kienet il-konferma illi kellna omiċidju ta' mara. Ritellu li minn hawnhekk insellem il-memorja tagħha. Naturalment minix se nikkummenta dwar il-każ, anke għaliex bħala Prim Ministru prekluż milli nagħmel hekk anke billi hemm proċeduri ġudizzjarji. Imma dal-każ bħal ta' qablu jew oħrajn qablu reġa' ġabna f'realtà ta' dak li forsi qed jiġri fis-skiet ta' djar, fis-silenzju, meta jingħalaq il-bieb tad-dar. Kwistjoni tal-vjolenza domestika. Ta' nisa li qed ibatu li huma vulnerabbli u qed jibżgħu jitkellmu. Jew imorru fl-ases jagħmlu r-rapporti tagħhom u xorta jsibu ruħhom f'diffikultà minkejja l-appoġġ b'saħħtu li hemm anke mill-korp tal-pulizija tagħna, ma għandek dal-fenomenu li forsi lna snin nafu li jeżisti u li ma għamilniex biżżejjed dwar u għalhekk kienet b'saħħitha ir-riforma li għamilna fil-bidu ta' din is-sena meta ressaqna emendi quddiem il-Parlament relatati mal-femiċidju fejn żgurajna illi meta jkollok każijiet fejn dak li jkun qatel mara purament minħabba s-sess tagħha, hemmhekk niżguraw illi l-piena illi tagħti l-qorti ma tistax tkun waħda baxxa. Jibqa' omiċidju li jġor miegħu l-omor il-ħabs, iżda meta għandek dal-kuntest ta' femiċidju hemmhekk iżomm lill-qorti milli tagħti pjena anqas. U għalhekk entużjast li nerġgħu nibdew il-proċess parlamentari sabiex dal-abbozz ta' liġi li ressaqna eventwalment jiġi liġi jidħol fis-seħħ u nkunu nistgħu ngħidu li aħna wieħed mill-ewwel pajjiżi, jekk mhux l-ewwel pajjiż, illi daħħal il-femiċidju bħala parti mill-liġijiet tiegħu. U mbagħad kelli episodju ieħor parti mill-ġurnata dalgħodu imbdiet b'qudiesa li organizza l-eċċellenza tiegħu Monsinjur Arċisqof għall-komunità Ukrena. U naturalment il-kuntest wieħed jafu kulħadd it-tensjonijiet li hemm fir-Russja u fl-Ukrajna. Ħadd pjaċir niltaqa' mal-komunità Ukrena u rajt kemm hija importanti li nibqgħu waslu dal-messaġġ favur il-ħajja imma iktar minn kollox favur il-paċi. Imma favur il-paċi kullum kien. U jkun żball, huwa żball kbir il-messaġġ li bagħat il-kap tal-Oppożizzjoni illi pinġa lin-nies li ġejjin mir-Russja ta' nazzjonalità jew dixxendenza Russa bħala kriminali. L-ar żball li aħna nistgħu nagħmlu f'dal-pajjiż huwa li b'xi mod inġeldu l-komunità Ukrena kontra l-komunità Russa. Żball fundamentali. Jien konvint illi hawn nies, anzi l-komunità Russa f'Malta, li ma tapprova xejn minn dak illi ġara. U għalhekk ma nifhimx kif hemm min qed jipprova jixħed ipinġi l-komunità Russa bħala xi waħda assoċjata mal-kriminalità. Aħna bagħatna messaġġ ċar favur il-poplu Ukren, favur ukoll il-komunitajiet kollha li hawn f'pajjiżna. U bagħatna messaġġ b'saħħtu favur il-poplu Ukren ta' solidarjetà li lesti ngħinuhom. Konna aħna li se nieħdu ħsieb illi 5 pazjenti li għandhom mart ta' onkoloġija li se nġibuhom f'Malta biex nikkurawhom. U rejna li fil-prattika aħna mhux biss dejjem tkellimna fuq il-prinċipju tas-solidarjetà, imma fil-prattika nwettquh. U se nkunu wkoll flimkien mal-bqija tal-Unjoni Ewropea fil-kuntest tal-limitazzjonijiet tagħna nilqgħu refuġjati wkoll li jiġu imqasmin mal-bqija tal-Ewropa wkoll sabiex ngħinu lil dan il-poplu f'dan il-mument ta' sfida u ta' diffikultà bl-episodji li nqalgħu f'dal aħħar jiem. Imma mbagħad tgħidu li jekk taqqad dal-esperjenzi kollha flimkien u jkollok tislet kumment wieħed minnhom x'ikun. Dak kemm hija għodda importanti il-politika biex issaħħaħ is-sewwa. Għodda ewlenija
biex timbotta l-qoddim dan il-messaġġ ta' sewwa ta' tkattir tal-ġid. U għalhekk illi ħadd pjaċir dawlodu fil-Junior College li rajt tant żgħażagħ illi huma entużjasti illi jipparteċipaw fil-politika u li jkunu huma it-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Wara dik l-introduzzjoni li ta' il-Prim Ministru Robert Abela se ngħaddu għall-ewwel mistoqsija minn fost il-pubbliku preżenti. Matul din it-tieni ġimgħa ta' kampanja elettorali, il-proposti kienu qegħdin jagħtu importanza qawwija lis-settur edukattiv. Fostna għandna għalliem li għandu esperjenza ta' 22 sena jgħallem u nħalli fidejk Ġeffri sabiex tagħmel il-mistoqsija tiegħek lill-Prim Ministru. Mela jien kif qed inti kienni 22 sena nagħlem fl-iskejjel primari. U daw il-ġranet għad tinsegwi ftit il-proposti li ressaq il-partit rigward l-edukazzjoni. Xtaqt insemmi żewġ affarijiet li ġraw wara l-2013 li l-inna l-allima għamlunna l-kundizzjoni tagħna aħjar fl-iskola. L-ewwel ħaġa hija li għallima bħali li l-hom iżjed minn 20 sena jgħalmu, Gvern Laburista introduċa dik it-20 plus allowance li aħna f'kull paga li ikonna dik l-allowance żejda u l-Gvern jippremjana tal-li aħna inna iżjed minn 20 sena nagħlmu fl-iskejjel. Miżur oħra li ibbenefikaw minna kemm aħna u kemm l-istudenti hija li di tal-breakfast supervision li dik ġiet introdotta dal-aħħar fejn studenti mingħajr ma jħallsu jistgħu jiġu l-iskola mis-7 ta' filgħodu lil hemm il-ġenituri jkunu jaħdmu u apparti jingħataw xi ħaġa tal-ikel dawn naturalment qegħdin jingħataw is-service b'xejn. Magħhom qed igawdu wkoll dawk li jiġu bit-trasport għax miġi bit-trasport flok joqgħod jistenna barra sakemm tibda l-iskola daw jitlu ġewwa u jieħdu s-servizz. Issa jiena bħala edukatur xaqt insaqsik xi proposti għandu il-Gvern Laburista li jingħata l-mandat fi ftit ġranet oħra għalina l-għalliema. Grazzi. Ġeff, jingħata l-mandat dan il-moviment jekk in-nies jagħtuh il-fiduċja tagħhom. U għalhekk l-importanza illi fis-26 ta' Marzu kulħadd imur u jeżerċita id-dritt tal-vot tiegħu. U tweġiba għad-domanda tiegħek hija iva jekk dan il-moviment jingħata il-fiduċja fis-26 ta' Marzu se jkun qed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi tagħna. U meta ngħid se jkun qed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol ifisser titjib sinifikanti fil-pagi tagħkom. Dan għax jixirqilkom tal-ġid kbir li qegħdin tagħmlu mat-tfal tagħna fil-proċess edukattiv tat-tfal. Kif taf hemm ftehim kollettiv li jrid mbagħad jiġi rinegozjat u meta l-Gvern ikun qed jinnegozja fuq ftehim kollettiv jibgħat sinjal politiku. Is-sinjal politiku li se nkunu qegħdin nibagħtu aħna se jkun wieħed ċar li rridu li jkun hemm tisħiħ b'saħħtu tas-salarji tagħkom dak se jkun il-messaġġ li se nkun qiegħed nibgħat jien malli jiġi biex jiġi negozjat dan il-ftehim kollettiv u se niżguraw li tul il-leġislatura tul il-5 snin dan it-tisħiħ fil-pagi ikun wieħed b'saħħtu kif jixraq lil kull wieħed u waħda minnkom. X'nemnu? Nemnu prinċipju illi l-edukazzjoni hija l-bażi tal-prosperità ġdida illi jien irrid illi nibnu flimkien. Nemmen fl-investiment fil-kapital uman. U x'kapital uman aqwa għandek mill-edukaturi tagħna illi qed jagħtu sinsla liż-żgħażagħ tagħna, lit-tfal tagħna. Nemmnu fit-tfal tagħna. Għalhekk din il-ġimgħa nidejna l-garanzija tfal. Flimkien mal-garanzija żgħażagħ nidejna l-garanzija tfal. Għax nemmnu fil-potenzjal tat-tfal tagħna. U nemmnu fl-importanza tal-edukazzjoni bħala ċavetta tal-mobilità soċjali. Dik illi int min int. Iben int min int. Tlaqt minn fejn tlaqt. Ikollok l-istess opportunitajiet li tavvanza l-qudiem fil-ħajja. Mhux min int, jew fejn twelid, iżda
kemm il-pajjiż jagħtik l-opportunitajiet illi tavvanza l qudiem fil-ħajja, kemm tkun kapaċi taħtafhom, u l-edukazzjoni hija li premodda biex narfu dawk il-ħiliet u nagħtu lit-tfal u żgħażagħ tagħna dik l-opportunità li jistgħu jimxu l qudiem. U mhux se nkunu qed nitkellmu biss fuq it-tisħiħ tas-salarji tal-edukaturi tagħna, se nkun qed insemmi miżura oħra illi beħsibna nagħmlu. Naturalment jekk il-poplu jogħġbu jagħtina l-mandat tiegħu fis-26 ta' Marzu. U allura qed nitkellem issa dwar dawk l-istudenti li qed jistudjaw u li issa ma jitħallsux, hemm min jitħallas u hemm min ma ħanitkellem l-aktar fuq dawk allura illi ma jitħallsux biex jilħqu kindergarten educators jew learning support educators. U hawnhekk il-proposta tagħna se tkun il-miżura illi qiegħed inħabbar issa se tkun illi daw se jibdew jirċievu l-ħlas kollha kemm huma waqt it-teaching practice huma wkoll. Żewġ inizjattivi semmejthom Jeffrey wkoll il-Breakfast Club u l-Club 3-16. U dak jaqdu 3 prinċipji. L-ewwel nett l-importanza li dejjem tajna mill-2013 il qudiem ta' aktar parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol. Qed nitkellem hawnhekk dwar il-ġenituri. Ir-realtà x'kienet qabel l-2013? Illi ġenituri kienet ikollhom jieħdu d-deċiżjoni illi xi ħadd mill-koppja ikollu jibqa' d-dar għaliex kien jaqbel li tibqa' d-dar u tieħu ħsieb it-tfal milli tmur għax-xogħol u jkollok tħallas lil xi ħadd biex jieħu ħsieb it-tfal. Dik kienet ir-realtà li kellna. Mela rajna li ninċentivaw il-parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol. U rnexxiet. Imma mbagħad bil-ħolqien ta' daż-żewġ inizjattivi rajna li mhux biss ikollok il-ġenituri li jmorru għax-xogħol, imma mbagħad tipprovdi għat-tfal. Tipprovdi għall-breakfast tagħhom. Tittara illi l-esperjenza edukattiva tkun waħda holistika li jkollok l-esperjenza akademika imma mbagħad it-tfal filgħodu jrid ikollhom nutrizzjoni tajba. U li rajna kien li taqqad daw l-esperjenzi kollha flimkien, dan l-elementi kollha flimkien tal-esperjenza edukattiva u nipprovdu servizz holistiku illi jagħmel l-esperjenza edukattiva anke waħda iktar pjaċevoli għat-tfal tagħna. Imma mbagħad x'fhimna wkoll. U x'kienet waħda mill-miżuri li nidejna aktar kmieni din il-ġimgħa. Ir-realtà u x'qed nesperjenza meta nidħol fid-djar ukoll li għandek faxxa tas-soċjetà tagħna illi tagħmel x'tagħmel tgħinhom kemm tgħinhom b'inizjattivi biex timbutthom il-qudiem. Bil-fors ikollhom bżonn l-ispalla tal-Istat. Dejjem. Dik hija realtà. U hija realtà li qatt ma njorajniha. U dil-ġimgħa ħansemmi żewġ miżuri kif erġajna qed nindirizzaw dik ir-realtà. Dawk it-tfal illi ġejjin minn familji li huma low income earners, jiġifieri dak li jaqalgħu 14,300 euro fis-sena l-isfel. U x'inhuma żewġ mill-inizjattivi li nidejna. Waħda minnhom l-uniformi b'xejn. Kull sena, uniformi b'xejn kull sena. Imbagħad servizz ta' internet b'xejn ukoll. Tgħidu li affarijiet bażiċi, mhuma affarijiet importanti u li jagħmlu differenza. U x'kien it-tieni prinċipju mbagħad li tkellimna dwaru? Dak illi l-investiment soċjali fil-benefiċċji soċjali, fl-inċentivi soċjali kollha, irid jibqa' dak li jiddefinixxi r-ruħ soċjali ta' dan il-gvern. Għalhekk is-sena li għaddiet kellna €1 biljun f'investiment soċjali u niżlet id-dipendenza. Jiġifieri mhux kellna €1 biljun ta' investiment soċjali u żdiedet id-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali naqsiet. U tellajna l-investiment. U hija din l-indipendenza li tant nemmnu fiha. Li nagħtu lil kulħadd din l-indipendenza minn hemm bżonn nassistuh, inwiżnuh, imma mbagħad din l-indipendenza hija li tagħti ħafna wkoll dinjità lil familji tagħna li jistgħu jibqgħu mixjin quddiem bħalma jagħti x-xogħol. Ix-xogħol jagħti kwalità ta' ħajja aħjar imma jagħti wkoll dinjità. U huwa fuq dal-prinċipji mbagħad illi nemmen li għandna bażi b'saħħitha ħafna biex inkomplu noħolqu din il-prosperità ġdida fil-5 snin li ġejjin u nibqgħu nagħmlu ħafna u ħafna ġid tal-familji tagħna.
Aħbar mill-isbaħ mill-Prim Ministru għall-edukaturi ta' pajjiżna għall-kindergarten educators u l-LSCs la darba li nataw il-fiduċja fis-26 ta' Marzu li ġej. Iżda kif qal tajjeb il-Prim Ministru dawn il-proposti huma mirati għat-tfal. It-tfal huma Malta ta' għada. U xemm misbaħ milli nisimgħu minn tfajjel stess, tfajjel ta' 11 il-sena Mikael Balzan li nistiednu jagħmel il-mistoqsija tiegħu lill-Prim Ministru. Grazzi Prim Ministru tax-xogħol li qed tagħmel u ċans li għamel mistoqsija. Meta nkun jagħtu online dejjem nara r-riklami tagħkom u qed tagħmlu ħafna proġetti sbieħ, imma għalina tfal l-ambjent huwa importanti wkoll. Dawn il-proposti xorta huma tajb favur in-natura jgħinuna niġġieldu l-bidla fil-klima. Grazzi Mik, l-ambjent huwa importanti għal kulħadd. Imma naf kemm huwa ta' priorità għat-tfal, għaż-żgħażagħ tagħna. Tal-għodu kont ġa semmejta l-esperjenza għall-Junior College. U waqt li qed nitkellem ma' ħafna żgħażagħ ta' 16-17 sena, saqsejthom tuni tema ewlenija illi temnu li titkun fuq quddiem net fil-prijoritajiet tal-Gvern il-ġdid. U kważi kunu konsistenti kollha. L-ambjent. U kien għalhekk għaliex nisimgħu mingħand in-nies u fimna l-prijoritajiet tan-nies. Illi waħda mill-ewwel proposti li nidejna propju fil-ftuħ tal-kampanja elettorali kien l-investiment ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin fuq proġetti ambjentali. Proġetti ta' urban greening, ta' urban green reclamation, ta' spazji miftuħ għal-familji tagħna. U żewwiġna magħhom imbagħad il-proposta illi f'kull lokalità jrid ikun hemm spazji ħodor miftuħa li jkunu within walking distance, jiġifieri ma jkollokx għalfejn taqbad karozza biex inti mort fi spazju aħdar u miftuħ fil-lokalità tiegħek. Għaliex? Għaliex taqdu mbagħad dan mal-prinċipju tal-kwalità tal-ħajja. Issa ikollok ġimgħa ta' xogħol ibsa, ġejt biex tirrilassa fl-aħħar tal-ġimgħa u m'għandekx fejn tqattal ħin liberu mal-ħbieb, mal-familja, mat-tfal. Dak ma rridux aħna. U għalhekk nemmnu dal-bilanċ tant importanti bejn l-iżvilupp ekonomiku u l-iżvilupp ambjentali u propju dal-proġetti, dan numru ta' proġetti maqgħudin flimkien, semmi diversi nsemmi dak ta' Triq Sant'Anna tal-Furjana, proġetti li huwa meravilja nwasluh. Għamilna l-istudji nwasluh. Hemm l-inwadar. Issa wasalna biex ninawguraw il-Park Nazzjonali ta' Qali wkoll. Tant proġetti żbieħ. Li taqgħadhom flimkien. Imbagħad iridu joħduna daw lej target. U x'inhu huwa t-target tagħna? Semmejna l-kwalità tal-ħajja. Imma mbagħad għandna target li huwa wieħed importanti u li huwa obbligatorju wkoll. Għaliex bilna fuqu fuq livell Ewropew. Dak li sal-2050 nilħqu dik li hija magħrufa bħala carbon neutrality. X'inhi hija l-carbon neutrality? Fl-emissjonijiet li jkollna fl-arja, il-karbonju jagħmel il-ħsara. U il-carbon neutrality tfisser li it-target huwa l-2050 li sa dik id-data daqskemm ikun hemm emissjonijiet tal-karbonju fl-atmosfera tagħna, daqstant ieħor id-dinja tkun kapaċi tiġbed lura karbonju. U ħloqt il-bilanċ. Target ambizzjuż. U rridu naħdmu ħafna u ħafna għalih. Imma huwa neċessarju. Rajna da s-sajf it-tibdil fil-klima x'wassal is-sajf li għadda. Ħruq foresti mhux wisq il-bot minn pajjiżna madwar l-Ewropa stess. Temperaturi li telgħu u jekk mhux se nilqgħu għal dal-fenomenu, it-temperaturi madwar id-dinja se jibqgħu jitilgħu. U allura dal-proġetti li qed insemmu aħna ta' 700 miljun euro se jkunu waħda mill-għodot li bihom pajjiżna se jkun qed jagħti l-kontribut tiegħu anke fuq livell globali. Imma Mik, mhux dal-proġetti waħedhom, dan huma proġetti fost sensiela t'inizjattivi oħra li se nkunu qegħdin nagħmlu. Nsemmi pereżempju l-proġett tal-EcoHive. 500 miljun euro ta' investiment biex l-iskart f'pajjiżna minn skart indawruh riżorsa. Ħadd ieħor tafu x'kien jagħmel meta kien ikollna l-problema tal-iskart u kellna kemm il-darba. Iwassal miżbliet. Jieħu art verġini,
iħaffer u jwassal miżbliet. Aħna għadna irridu naħdmu bil-kontra. Irrid ikollna proġett fej l-iskart noħorġu enerġija minnu. Dan huwa wieħed mill-proġetti ewlenin f'dal-proġett EcoHive. U rridu wkoll li kull farka skart minna noħolqu riżorsa li terġa' tiġi utilizzata. Imma nsemmi iżjed minn hekk, insemmi proġetti ambizzjużi bħal l-elettrifikazzjoni tal-vetturi tagħna. Jiġifieri li minn vetturi petrol u diesel immorru lejn vetturi li jaħdmu bil-batteriji u jiġu charged bil-kurrent elettriku. Ma xħetniex il-pis fuqkom biex nagħmlu dal-bidliet bil-kontra. Inizjattivi, inċentivi sa 12,000 euro biex wieħed jaqleb il-karozza tiegħu. Dan huma l-proposti illi huma b'saħħithom u li juru kemm verament aħna konvinti f'dan il-bidliet li rridu nagħmlu. Insemmi iżjed, il-proġett imbagħad tat-tieni interconnector illi jrid jilqa' għal ħtiġijiet ġodda ta' enerġija fil-pajjiż. Parti minnha minħabba l-iżvilupp ekonomiku illi għandna u sodisfatti li kellna dart bassir tant b'saħħtu għall-ekonomija tagħna, imma wkoll illi aħna jekk ħamorru fid-direzzjoni li jkollna aktar vetturi li huma elettrifikati, bil-fors irid ikollna infrastruttura li toħloq aktar kurrent elettriku. Insemmi proġett ieħor importanti ħafna, partikolarment għal-residenti tat-tieni distrett u issa wkoll għal-residenti tal-5 distrett tal-shore to ship, fejn il-bastimenti li jidħlu ġol portana ma jibqgħux kif inhom llum bil-magni u bil-generators mixowlin biex jiġġeneraw il-kurrent. Investejna fil-port il-kbir aktar minn 50 miljun euro. U użajna l-għaqal li kellna biex ġibna pakket kbir ta' fondi Ewropej, biex ġibna fondi Ewropej u investejnihom f'dak il-proġett. L-istess issa ħajsir fil-Freeport f'Birzebbuġa. Proġett ieħor ta' din ix-xorta biex il-bastimenti li jidħlu ġol Freeport jitfu l-magni tagħhom u allura jieħdu l-kurrent direttament mill-art. Taqqad dal-miżuri kollha flimkien u hemmhekk aħna fejn verament nistgħu nitkellmu illi l-ambjent ma jkunx kif forsi ġieli ħsibna kompetitur tal-iżvilupp ekonomiku, anzi ikun katalista tal-iżvilupp ekonomiku. U meta żewweġ l-iżvilupp ekonomiku li jissarraf ftitjib fil-kwalità tal-ħajja, għaliex ikollok iktar flus fil-but li bjom tista' teduka l-itfal tiegħek li jkollok kwalità ta' ħajja aħjar. U taqqat miegħu l-iżvilupp ambjentali holistikament, hemmhekk fejn verament aħna nistgħu nitkellmu fuq din il-prosperità ġdida u kwalità tal-ħajja holistika għal kull wieħed u waħda minnha. Grazzi Mikael u grazzi lill-Prim Ministru. Infatti il-proposti li nieda l-Partit Laburista kemm fl-ewwel ġimgħa kif ukoll fit-tieni ġimgħa huma mmirati sabiex itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Illejla fostna għandna magħna lil Glorien u April, u bint illi wkoll xtaqgħu jaqsmu l-perspettiva tagħhom dwar diversi temi illi jolqtuhom. Glorien, nibdew bik. Nsellimlek, Prim Ministru, l-ewwel nett nibda billi ngħidlek grazzi ta' dak kollu li diġà għamiltu mal-familji tagħna. Smajtek tħabbar żieda fiċ-Children's Allowance. Nemmen li din se tkun miżura tajba ħafna lina. Finalment dal-allowance ninvestuh fil-tfal tagħna ħajja aħjar. U ġbitni ħafna wkoll il-miżuri tal-kodba. Affarijiet żgħar imma jagħmlu ħafna differenza. Grazzi. Nsellimlek, Prim Ministru. Xtaqt nistaqsik dwar dak li smajnik tajt li aħna tas-sekondarja se jkollna laptop u tablet b'xejn. Imma kull xtaqt nistaqsik, minn bħali li jipprattikaw l-sport u l-mużika, se tagħmlu xi ħaġa? Nemmnu fil-potenzjal ta' tfal. U għalhekk, Glor, għalhekk li għamilna dal-miżuri illi ħriġna bihom bħala l-ewwel miżuri fil-manifest elettorali tagħna.
Ħanibda bi-Children's Allowance u użajt il-kelma preċiża inti. Investiment dirett fit-tfal. Dak huwa Children's Allowance. Li l-Istat qiegħed jinvesti b'mod dirett fit-tfal tagħna. Għax nemmnu illi rridu ntuhom kull opportunità, kull ċans biex javvanzaw il-qudiem fil-ħajja. U x'qed nitkellmu? Iż-żieda li se nkunu qegħdin nagħtu hija waħda ta' €90 fis-sena għal 5 snin konsekuttivi. Xi tfisser? Neħdu dak il-familji li għalaw ftit aktar minn €25,000 fis-sena. Dak jirċievu bħalissa Children's Allowance ta' €450 għal kull wild. Min jaqla taħt dak l-ammont jirċievi allowance naturalment iktar sostanzjali. Imma dak il-persuni se jkollhom iċ-Children's Allowance tagħhom li fuq medda ta' 5 snin se jkun qed jirdoppja. Jirdoppja minn €450 għal €900 fis-sena għal kull wild. Jiġifieri qed nitkellmu fuq investiment li huwa wieħed b'saħħtu ħafna. Imma huwa l-aqwa investiment li nistgħu nagħmlu. Kull investiment li nagħmlu fin-nies iktar u iktar meta qed nitkellmu fuq it-tfal tagħna huwa l-aqwa investiment illi gvern jista' jagħmel f'kull ħin. Imma mbagħad tittaqqat iktar miżuri miegħu. Ħansemmi il-proposta dwar it-twessieħ ta' tax bands, jiġifieri fejn aħna se nkunu qegħdin inwessaw it-tax band ta' isfel biex dak li jaqalgħu l-inqas jew li għandhom leħ medju jkunu dawk li jibbenefikaw l-iktar. Tgħidu li ma dinx għandha x'taqsam ma' tfal. Ta' żgur li għandha x'taqsam għaliex hija miżura li se tkun qed tħalli €66 miljun fis-sena fil-but tal-poplu tagħna li tfisser iktar flus fil-but tal-ġenituri tagħna illi jistgħu jinvestuhom fit-tfal tagħhom ukoll. L-istess iż-żieda fiċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa 24 miljun oħra fis-sena illi hemmhekk ukoll aktar ġenituri jistgħu jinvestu fil-futur tat-tfal tagħhom. Jiġifieri b'da żewġ miżuri magħdudin flimkien tar-rifużjoni tat-taxxa u twessieħ tat-tax bands qed nitkellmu fuq €90 miljun fis-sena iżjed fil-but tan-nies. Imbagħad miżura oħra li semmit Glorien. Il-kodba b'xejn għat-tfal tal-primarja tagħna. Għaliex? Ħriġna b'din l-inizjattiva għax nemmnu illi l-ktieb huwa inkubatur tal-ħsieb. U nemmnu li t-tfal tagħna tal-primarja għandhom id-dritt illi ta' kull sena jibnu il-librerija tagħhom. Nemmnu ħafna fl-importanza tal-qari. U għalhekk kien illi nidejna dan numru ta' inizjattivi magħhom hemm oħrajn. U issa ħaniġi għad-domanda tat-tifla x'din taqqat magħha. Diversi inizjattivi illi toddhom flimkien u jwasslu għal din il-garanzija għat-tfal. Imma l-prinċipju jibqa' dak li nemmnu fil-potenzjal ta' tfal tagħna u li nemmnu illi tfal tagħna huma il-futur ta' dan il-pajjiż. U ġejt mistoqsi wkoll minn April dwar laptop l-inizjattiva wkoll tat-tablet li se nkunu qegħdin nestenduha. U kif se tkun qed taħdem il-proposta tagħna dwar il-laptop? Min year 7, dik li fi żmieni meta kont imur l-iskola kienet il-Form 1, ħafna minnkom forsi għadhom jafuha bħala l-Form 1, ġifieri il-bidu tal-parti sekondarja tal-esperjenza edukattiva, hemmhekk bħala gvern se nkunu qegħdin nipprovdu laptop lit-tfal kollha tagħna. U għaliex? Għaliex fis-snin passati il-ktieb kien bażiku. Illum laptop huwa bażiku. U tablet huwa bażiku wkoll. U għalhekk l-inizjattiva ta' One Tablet per Child se nkunu wkoll qed nestenduha mill-primarja kif inhi llum għas-sekondarja wkoll. Għaliex biex tistudja jrid ikollok lodda. U l-laptop, il-ktieb u t-tablet ma' qudin flimkien jipprovdu dik lodda. U tista' tkun miżura li nemmnu li se tagħmel differenza. Għaliex għax smajni għamil l-esperjenza tan-nies dil-ġimgħa kont il-belt qed nitkellem man-nies u ġenitur ġiet fuqi u qalt li qatt daqs il-pandemija
ma fimna l-importanza li jkollna laptop għal kull tifel tagħna. Għad l-immaġina għad li konna d-dar, għand li għandi 3 tfal, u magħluqin id-dar fl-momenti tal-pandemija u rridu ninqdew b'laptop wieħed bejn 3 tfal. Għad l-immaġina kemm kienet esperjenza diffiċli lil dik il-familja issa se jkollhom laptop għal kull wieħed mit-tfal tagħhom. Is-servizz ta' internet ukoll jiġifieri qegħdin narawha l-esperjenza edukattiva b'mod holistiku. U sa sejtni April ukoll dwar x'qed naraw għal dak li huwa l-ekstrakurrikulari. X'nemnu? Ma nemnux illi l-esperjenza edukattiva hija biss dik li tieħu minn fuq il-bank tal-iskola. Dik hija importanti. U forsi s-sinsla tal-parti edukattiva, ma mhix biżejjed. L-esperjenza akademika tad diversi suġġetti li jiġu malma hija importanti, ma daqstant ieħor importanti hija l-esperjenza edukattiva li tieħu fis-suġġetti ekstrakurrikulari, jekk qed nitkellmu dwar l-isport. Tant importanti li llum qed joffri karriera għal ħafna studenti. Kont l-Emcast kemm tkellimt ma' studenti li jażlu l-isport bħala l-karriera tagħhom. U kienet l-esperjenza ekstrakurrikulari tagħhom illi xprunathom biex jażlu l-isport bħala dak li se jkun l-għajxin tagħhom għall-futur. Imbagħad hemm aspetti oħrajn, il-parti kulturali, il-parti artistika. U nemmen li dawn huma essenzjali fil-formazzjoni tal-karattru tat-tfal tagħna. Immissa hemm realtà oħra. Mhux kull ġenitur jaffordja. U meta tkun qed tisma' l-ġenituri jitkellmu jgħidulek kemm jiddispjaċini illi nara tfal ta' ħadd ieħor li jistgħu jmorru għall-mużika, li jistgħu jmorru għal tal-im tal-arti, tal-kultura, u jien finanzjarjament nixtieq nibgħat l-tfal għax naf kemm tagħmilhom ġid fil-formazzjoni tagħhom, imma ma nistax. Għax ma nistax inġebbet il-paga iżjed. U dar realtajiet li smajna minn għand in-nies u għadna m'isma'. Ħanoqogħdu ċassi, miżura żgħira kien hemm diġà. Kienet ta' €100 fis-sena. Inċentiv ta' €100 li ftit li xejn ġenituri ħaduh. Għadna melejja nittriplikaw dil-miżura, nittriplikawha. Jiġifieri għal min jibgħat it-tfal tiegħu għal attivitajiet ekstrakurrikulari se nkunu qed nagħtuh €300 fis-sena biex ikun jista' jibgħat l-tfal tiegħu hemmhekk. U ħankunu qed nagħtuha f'forma ta' tax credit, jiġifieri jekk inti persuna li tinqabad bit-taxxa, titnaqqaslek mill-ħlas tat-taxxa għal dak li ma jinqabdux bit-taxxa għax għandhom inkam baxx intuwilhom fil-forma ta' għotja biex niżguraw li nilħqu l-kulħadd u naturalment għal dak li ma jaħdmux se tkun qed tingħatalhom fil-forma ta' għotja għax irridu niżguraw ukoll li dak il-ġenituri li ma jaħdmux u għandhom bżonn l-akbar sosten ikun dan il-gvern illi jagħtihom l-akbar sosten possibbli. U nħeġġeġ lilek April u naturalment lil sħabek ikkonkorru għall-attivitajiet ekstrakurrikulari. Jien bħala ġenitur nitkellem, l-iżvilupp fil-formazzjoni tat-tifla tiegħi nemmen li l-parti ekstrakurrikulari kienet li kontribwit bis-saħħa ħafna. U għalhekk nagħmel dan l-appell lill-ġenituri ibatu tfal għall-isport, għall-arti, għall-kultura, ħataraw differenza kbira fit-tfal tagħna. Bħala gvern se nibqgħu nkunu ta' sostenn. Grazzi Glorien, April, grazzi Prim Ministru, smajna l-perspettiva ta' u bint. Ħanduru issa fuq nannu ta' tifel, illi ħafna drabi n-nanniet ukoll għandhom parti sostanzjali mill-formazzjoni ta' tfal tagħna. Nistieden lil Raymond għall-intervent tiegħu. L-ewwel nett, Sur Prim Ministru, nixtieq nirringrazzjak talli tajtni ċ-ċans li niġi hawnhekk u nagħmel dil-mistoqsija tiegħi. Is-soltu nisimak issemmi iċ-child care b'xejn. Bis-saħħa ta' child care b'xejn. It-tifla tiegħi għandha tifel u setet tkompli x-xogħol tagħha mingħajr problemi u mingħajr spejjeż żejda. Fi żmieni u meta kont qed irrabbi tfal jiena, dawn l-affarijiet la konna noħolmuhom waqqas kienu jeżistu. Issa qed nisimak issemmi iċ-child care b'xejn għal kulħadd. Tista' forsi itfehmni lili u anke l-min għadu ma fehmx eżatt din ta' child care b'xejn għal kulħadd xi tfisser? Grazzi ħafna. Rej, l-esperjenza tat-tifla tiegħek hija dik li fuq irridu nibqgħu nibnu.
semmejt aktar qabel u se nerġa' nsemmihax. Importanti li nifhmu dejjem minn fejn tlaqna. Ir-realtà li f'dal pajjiż ftit ta' snin ilu kellu parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol li kienet waħda baxxa. Il-konsegwenza tagħha kienet waħda ekonomika. Kienet waħda ta' inqas flus fil-but tan-nies. Kienet waħda ta' ġenituri li xtaqgħu jaħdmu tnej biex jitejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familja, imma ma setawx għax kif għadt inti tajjeb, ma kienx jaqbillek li toħroġ it-tnej taħdem. U mbagħad dak li taqlam il-ġob tiegħek ikollok tħallsu tista' tgħid kollu lil xi ħadd biex joħodlok ħsieb it-tfal. U allura kienet miżura fil-fema tiegħi ewlenija illi għamel il-Gvern mill-2013 il-qudiem illi ħareġ bl-inċentiva ta' childcare b'xejn għal dak il-koppji li jaħdmu, ma kienx f'iżolament laqqas. Insemmi bżieda magħha il-tapering tal-benefiċċji soċjali. Kienet miżura oħra importanti. Għalhekk kullana inizjattivi. X'kienet il-tapering tal-benefiċċji? Qabel meta tidħol fid-dinja tax-xogħol il-benefiċċji soċjali tal-qatt tar-reġistrar jaqfu lek ħesrem. U allura kienet realtà oħra li n-nies kienu jaħsbuha darbtejn jekk jidħlux fid-dinja tax-xogħol. Kien hemm min jgħidlek isma' bis-salarju li se naqla għalli nibqa' fuq il-benefiċċji ma tantx jaqbilli wisq mela ħanieħu deċiżjoni li ma nidħolx fid-dinja tax-xogħol. U bil-mod kif il-benefiċċji soċjali bdew jitnaqsu għal min għażel li jidħol fid-dinja tax-xogħol kienet inċentiv importanti ieħor biex aktar nies, mhux se nsemmi nisa jew irġiel, aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Għaliex? Għaliex hemm minna fuq l-importanza tax-xogħol ta' aktar nies jaħdmu biex inkabru l-ekonomija tal-pajjiż, biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Imma fuq kollox biex nagħtu dinjità akbar lin-nies. Nemmnu li x-xogħol jagħti d-dinjità lin-nies. U x-xogħol ukoll huwa dak li jagħtik l-opportunità, iċ-ċavetta biex tista' tavvanza fil-ħajja. Issa tgħidli għaliex issa dil-miżura? Tkun domanda leġittima jekk issaqsini għalissa. Għaliex issa ilħaqna kważi full employment? Illum għandna l-anqas rata ta' qatt illi qatt kellu pajjiżna. U għaliex issa wkoll, għaliex dan hu gvern illi mhux populist iwiegħed kollox il kulħadd, imma il-miżuri li jagħmel huma sostenibbli u li nibnu fuqhom. Mhux inwedu kollox kif forsi qed jagħmel ħadd ieħor u mbagħad tiġi sena wara u jkollok iżżarma miżura importanti. Aħna kull miżura li għamilna mhux biss żammejniha, imma bnejna fuqha sena wara sena wara sena. U wissu għal-moment allura li l-ħaqna tista' tgħid full employment għandna 1115 ruħ li qegħdin fuq ir-reġistru tal-unemployment illum qed titkellmu ġifieri full employment. Illi l-ewwel għan ta' childcare il-ħaqnieh dak li ndaħlu aktar nies fid-dinja tax-xogħol dak intlaħaq, issa rridu noffru il-vantaġġi li joffri childcare lit-tfal tagħna lil kulħadd, irrispettivament jekk il-ġenituri tagħhom jaħdmux jew le. U hemmhekk x'rajna wkoll, rajna li childcare isaħħaħ l-iżvilupp ta' tfal. Tara ġenituri ta' tfal illi bdew jibgħatu tfal tagħhom f'childcare centers minn kmieni u jgħidulek x'differenza kbira għamlet fil-formazzjoni ta' tfal. Meta mbaġġew biex imorru l-iskola, x'differenza għamlet dik l-esperjenza formattiva fl-edukazzjoni tagħhom. U għalhekk illi dan issa iva u għal-moment li nestendu din il-miżura wkoll bħal mestendejna numru ta' miżuri oħrajn u nemmen li se tkun miżura jew proposta oħra importanti maduda mal-bqija tal-miżuri l-oħrajn illi se tkompli tejjeb l-esperjenza edukattiva u ta' formazzjoni tal-karattru tat-tfal tagħna. Minn nannu Raymond se ngħaddu issa għaż-żagħżugħa Martina. Martina hija studenta fl-MCAS għandha 17 il-sena u kif smajna fl-aħħar jiem ukoll ġiet imġedda l-garanzija għaż-żgħażagħ. Martina, nħalli fidejk il-mistoqsija tiegħek lill-Prim Ministru. Insellimlek, Prim Ministru, nixtieq nibda billi nirringrazzjak tal-opportunitajiet li qed tagħti lilna l-istudenti. Ftit ilu ħabbart miżura li se tkun qed tagħti
ammont ta' flus lil-żgħażagħ li jixtiequ jkomplu bl-istudji tagħhom. Din qed nifhem li hija apparti miż-żieda fl-istipendji u x'hekk. Grazzi. Qed tifhem tajjeb Martina, din l-miżura hija bżieda mal-istipendju. U mhux biss bżieda mal-istipendju. Imma bżieda mal-istipendju li se nkunu qed inżiduh ukoll bi 15%. Fuq l-10% illi żidnieh diġà fl-aħħar budget. Fl-aħħar budget żidna l-istipendji b'10%, jekk ningħataw il-fiduċja se nerġgħu nżidu l-istipendji bi 15%. U għal dawk l-istudenti li jibqgħu jistudjaw wara l-età obbligatorja ta' 16-il sena, se nkunu qed nagħtu is-somma ta' 1,500 euro. €500 għal 3 snin, jiġifieri għal kull sena li wieħed ikompli l-esperjenza edukattiva tiegħu wara l-età obbligatorja ta' 16-il sena. U kif se nagħmluha din il-miżura? Se nagħmluha b'mod li jistgħu jikkwalifikaw jibbenefikaw minnha l-akbar ammont ta' nies possibbli. Imma għaliex għamilniha? Ħanibda minn għaliex għamilniha. Għax nemmnu fl-importanza li t-tfal tagħna jibqgħu għaddejjin bl-esperjenza edukattiva tagħhom lil hemm l-età obbligatorja. U għalhekk għamilna din l-inċentiv għax nafu illi huwa pis finanzjarju li tibqa' teduka l-tfal tiegħek anke lil mill-età obbligatorja qed kwistjoni ta' pis finanzjarju wkoll fuq il-ġenituri tagħna. U għalhekk illi tajna din l-inizjattiva b'saħħitha oħra €500 sabiex ninċentivaw aktar żgħażagħ illi jibqgħu jistudjaw. Kif ħankunu qegħdin nagħtuha? Jekk żagħżugħ jiddeċiedi li jgħix waħdu, se ngħidu l ħanwaqfuha, jibda joħodha dak iż-żagħżugħ direttament. Jekk tkun qed tgħix mal-ġenituri, jieħdu dik l-inizjattiva l-ġenituri. Jekk tiddeċiedi illi tagħmel l-ewwel sena, jew tagħmel l-ewwel sentejn u ma tkomplix it-tieni sena, ma jfissirx li se jkollok tagħti xi rifużjoni ta' din is-somma le. Dak li tkun ħadd għal dak is-sentejn iżommu u naturalment jekk fit-tielet sena tiddeċiedi li ma tkomplix, naturalment ma jkunx hemm ħlas għal dik is-sena. Jekk tiddeċiedi li tibdel il-kors, xorta waħda tibqa' tieħdu dan l-ammont. Jiġifieri rajna li għamilna li jibbenefikaw kemm jista' jkun nies għaliex nemmnu fl-importanza tal-edukazzjoni għat-tkabbir tal-opportunitajiet taż-żgħażagħ tagħna. U dil-miżura tittara għal darb'oħra fil-pakkett komplessiv li tkellem dwaru aktar qabel. U l-istatistika x'qed turina? Għandna statistika li hija sodisfaċenti, ma xorta ngħid li mhux biżżejjed. Jekk tara l-proporzjon ta' żgħażagħ li temmew l-edukazzjoni terzjarja tagħhom żdieb bin-nofs, inkoraġġanti ħafna. Imma xorta min issodisfat biżżejjed u nemmen li miżuri bħal din dak il-proporzjon se jkunu qegħdin dejjem itellgħu il fuq. Tal-għodu Junior College. Tant ħadd pjaċir niddiskuti maż-żgħażagħ u ma battilhom messaġġ konsistenti. U jidher li ċar li l-hemmhekk sejrin, ibqgħu għaddejjin bl-istudji tagħkom. Twaqfux l-esperjenza edukattiva qabel il-waqt. U nifhem li jkun hemm ċirkostanzi fejn dak li jkun imħajjar jidħol fid-dinja tax-xogħol ftit aktar qabel forsi, ma l-messaġġ tiegħi huwa l-importanza tal-edukazzjoni li wieħed jibqa' jistudja kemm jista' tista' tibqa' taħdem ukoll. Biss mill-inizjattiva propju biex ninċentivaw liż-żgħażagħ tagħna li jibqgħu jaħdmu waqt li jistudjaw biex jtejbu l-inkam tagħhom u x'għadna hemmhekk. Għadna xorta jibqgħu jirċievu l-istipendju jekk jaħdmu sa 25 siegħa fil-ġimgħa. L-istipendju jieħduh kollu, mhux innaqsulhom minnu, mela tista' taħdem tagħmel xogħol li huwa part-time, tibqa' tistudja fl-istess ħin u nagħtuk l-istipendju kollu. U ma l-istipendju kollu nagħtuk ukoll dal-miżuri kollha flimkien. Għaliex nemmnu fiż-żgħażagħ tagħna, nemmnu fit-tfal tagħna, nemmnu fl-edukazzjoni bħala wieħed mill-pilastri ewlenin ta' dan il-pajjiż. Grazzi Martina, ħanduru fuq l-aħħar intervent, ħanduru fuq Jason Camilleri li għandu esperjenza personali x'aqsam magħna. Jason, fidejk. Aziz Prim Ministru, nixtieq ringrazzjakom taċ-ċans li tajtuni biex naqsam l-esperjenza
tiegħi u tal-partner tiegħi, esperjenza qarsa, però li minna nisperaw li ħajoħroġ il-ġid. Fil-miliet ta' sentej ilu il-bambin oġbu jamna ġenituri li u l-Denis ta' tifla, pero wara 3 xhur sirna nafu li t-tifla tagħna qed bagħti minn kundizzjoni rari jisimha ganglosidosis. Dil-kundizzjoni hija kundizzjoni fl-iżvilupp li t-tifla tibda tiżviluppa, però malli tasal ċertu età, ċertu xhur, l-iżvilupp jibda jmur lura sakemm tħallina. Ġara li għal dil-kundizzjoni mawkura mkien fid-dinja, ġifieri għadhom qed jistudjaw fuqha, u aħna provajna nagħmlu l-istajna. Għamilna l-istajna, ġifieri jekk konna neħdu għal fizjoterapi xorta, konna morru l-isptar, għal visti, pero aħna kura li ma kien hawn imkien. Ġara li beda il-Covid ukoll f'dak iż-żmien, ġifieri għalina kienet diffiċli ħafna, u ddeċidejna li minflok it-tifla nħalluha l-isptar, fis-sens għax ma stajna li stajna nagħmlu aħna li nħalluha komda t-tifla, però konna nafu se jiġri. Jiġifieri ddeċidejna li nħalluha d-dar, ġibna l-apparat kollu d-dar u bqajna ma t-tifla sal-aħħar sekonda. It-tifla ħallitna 3 xhur ilu. It-tifla ħallitna 3 xhur ilu fl-età ta' sentej u sirna nafu li dil-kundizzjoni hija ġenetika. Issa, il-problema hija li jiena u l-partner tiegħi kull wilt li jkollna ħadkun dil-kundizzjoni, għax il-kundizzjoni hija ġenetika. Issa, aħna kienet teżisti kura tal-IVF barra minn Malta, però aħna għalmenu għalina ma naffordjawx li nagħmlu għax tiswa ħafna flus. Issa, f'dil-ġimgħa inti jogħġbok tgħidilna li ħajsiru emendi ġodda fil-liġi tal-IVF. Li għalina tfisser li nistgħu nsiru ġenituri. Li nista' kemm jien u kemm il-partner tiegħi nistgħu naslu għal dik il-ġurnata li nisimgħu it-tfal tagħna jsejħulna ma' u pa. Li għalina tfisser ħafna. Issa, il-mistoqsija tiegħi hija din. Kemm ħajkun iż-żmien, kemm ħandumu nistennew aħna biex l-emenda ssir jekk il-poplu jogħġbu jtik il-fiduċja li nerġgħu tkunu fil-gvern. Grazzi, Prim Ministru. Ejduli kif stajt nisma' esperjenzi bħal dawk ta' Jason u nibqa' ċass. Ejduli. U mhix l-ewwel esperjenza li qed nisma'. Ftit tal-jemilu kont ma' Ramona Tart u ltqajna ma' żewġ koppji. Għaddew minn esperjenza bħal tiegħek bl-eżatt. L-istess esperjenza eżatt. Spiċċajna nibku magħhom. Meta spjegawlna dak li għaddew minnu. U intajthom kelma. Qalu li kun kuraġġuż għalina. U għattilhom il-kelma tiegħi se tkun qiegħda riflessa fil-manifest elettorali tal-partit. Kif tista' tibqa' sieket quddiem dar-realtajiet. Kif tista' tibqa' ċass. Ma tistax. Ma tistax. Grazzi lilek li kellek il-kuraġġ li tiġi hawn u titkellem. Għaliex dawn huma realtajiet ta' nies li qed ibatu fi skiet. Jirrajt quddiem għajnejja żewġ koppji illi kienu mkissrin bis-sofferenza li għaddew minnha. U l-istess kliem tiegħek, Jason, aħna nixtiequ insiru ġenituri. Koppja minnhom għad għandha tarbija ħajja.
u iddeskrivit li minn xiex għaddejjin. Id-batija l-għaddejja minna t-tarbija wkoll. Dawn huma realtajiet. U tgħidu li maħna ma għamilna xejn f'da snin għamilna ħafna. Imma ma għamilniex biżżejjed. Kellna l-kuraġġ li nagħmlu bidliet kuraġġużi fil-liġi tal-IVF. Estendejna s-servizz b'xejn ukoll. Introduċejna anzi s-servizz b'xejn. U kienet bidla importanti. Issa, propju ftit tal-ġimgħat ilu, u ftit tax-xhur ilu, għamilna fl-aħħar baġit il-weda tal-mediċini b'xejn. F'Ġunju jaslu l-mediċini, imma ma qadniex ngħidu lin-nies stennew sa Ġunju, ngħadnilhom kull min ikun għaddej mill-proċess ta' IVF mill-ewwel ta' Jannar il qudiem ixtru l-mediċini u ntukom ċekk lura tagħhom. U mediċini ħbib tiegħi qed nitkellmu mediċini ta' proċess ta' IVF li huwa sempliċi għax jista' jkollok spejjeż ogħla, 3600 euro, jew iżjed. Ġifieri hija spiża li hija waħda sostanzjali. Biex tmur barra l-pajjiż, minimament tit 14,000 euro. Dak huma l-ispejjeż illi qed iħallsu il-koppji biex isiru ġenituri. Jiena nista' ngħid imma aħna nistgħu nċaħdu lil nies bħal Jason mill-opportunità illi jsir ġenitur, mid-dritt anzi li jsir ġenitur. Wara li ħabbarna l-miżura, tkellimt u korrispondejt ukoll ma' jixtieq ikun ġenitur, s'issa m'għandux iċ-ċans. Għalli għamilna IVF, proċedura ta' IVF, imma kellna miscarriage. Issa l-mara kibret fl-età u f'pajjiżna hemm limitazzjoni li jekk il-mara jkollha ċerta età ma tistax tagħmel proċedura oħra ta' IVF. Għalli se jkolli nsifer barra l-pajjiż, għatlu ssifer xejn. Għatlu b'qawwek. U jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja tiegħu fis-26 ta' Marzu il-proċess ta' bidliet fil-liġi tal-IVF isiri. U li qal Jason ukoll. X'qal, x'inhija r-realtà li għaddej minnha? L-arloġġ illi qiegħed idur. Vera? Il-koppji jgħidulek l-arloġġ tek huwa l-iktar ħaġa li għandhom kontrihom u rriħ iż-żmien itir. Parriħ. Mara li tikber fl-età, il-missier prospettiv li jikber fl-età, u għandek dal-arloġġ tek kontri. Allura d-domanda tiegħek l-iktar waħda importanti. Meta se tagħmluhom tal-emendi? Ħa tagħmluhom 4 snin oħra? Lejt minn il-leġislatura l-oħra? Le. Jiena nagħtik il-kelma tiegħi li jekk ningħataw il-fiduċja mill-poplu tagħna fi żmien 100 jum minn mindu niġu eletti, dawk il-bidliet ikunu quddiem il-Parlament u jiġu approvati. U x'se nagħmlu? X'se nagħmlu? Għar-realtà tiegħek hemm teknoloġija illum, teknoloġiji ġodda. Li ma jagħmilx sens li ma napplikawhomx l-huma eżistenti. U nisbħalek inċaħduhom mill-opportunità li jsiru ġenituri. Mela waħda mill-ewwel emendi se tkun li daw it-teknoloġiji ġodda se jibdew jiġu użati u għaldaqstant se nwessaw il-proċeduri tagħna biex inkunu nistgħu nagħmluhom. Imbagħad fil-tajjeb ħafna l-għamilna fil-emendi tal-liġijiet għandek ukoll imma limitazzjonijiet li meta tarhom tgħid imma għaliex għadhom hemmhekk. Insemmi jekk l-istat għandu xi jipprovdi it-tieni proċess tal-IVF ġej, mela inti għamilt il-proċedura tal-IVF b'suċċess, kellek tarbija u tixtieq illi jkollok it-tieni wild mill-ġdid bil-proċess tal-IVF. Hemmhekk hemm każijiet meta jkollok embrijuni friżat fejn tista' tibbenefika mill-proċess ta' IVF imħallas mill-istat, ma jekk ma jkollokx embrijuni friżat le. Limitazzjoni li għalija ma tagħmilx sens. Se naħħuha wkoll. U għalhekk min jixtieq li jagħmel it-tieni proċess ta' IVF dak se jkun qed jerfa' l-pis finanzjarju l-istat ukoll. Hemm limitazzjoni oħra li jekk ikollok wild mod naturali u mbagħad ma tkunx tista' tagħmel proċess ta' IVF biex ikollok it-tieni wild. Limitazzjoni li għalija m'għandix tkun qed hemmhekk ukoll se nemendawha biex inneħħuha. U l-mediċini naturalment, il-mediċini semmejt aktar kmieni il-fatt li mill-ewwel ta' Jannar se nkunu qed nagħtu minn barra s-servizz tal-IVF b'xejn, se nkunu qed nagħtu wkoll il-mediċini b'xejn, dik se tagħmel differenza kbira għal ħafna koppji. U għaliex għamilna dal-miżuri flimkien? Għaliex ma nemmnux illi inti
ikollok l-opportunità li jkollok it-tfal skont kemm jiflaħ il-but. Alla ħares aħna dal-pajjiż nirraġunaw hekk. Alla ħares. U għalhekk nemmnu aħna fil-prinċipju illi l-opportunitajiet iridu jkunu indaqs għal kulħadd. Mela u x'inhu dħul tiegħek huma x'inhuma l-kundizzjonijiet mediċi li tbagħti minnhom. L-istat se jagħtik l-istess opportunità biex inti ssir ġenitur. Dawk huma l-prinċipji li rridu nimxu fuqhom. U għalhekk ħbib tiegħi ma nistgħux nitkellmu dwar Malta flimkien jekk flimkien kollha kemm aħna ma nappoġġjawx realtajiet bħal tiegħek Jason. Ma nistgħux nitkellmu dwar opportunitajiet ugwali jekk ma nagħtux lill-ġenituri kollha anzi lill-koppji ġenituri prospettivi l-opportunità li jsiru ġenituri f'pajjiżna stess. Kemm hija importanti din? Tisimgħu koppji li jgħidulek irrid nieħu tant injezzjonijiet bħala parti miċ-ċiklu biex inkun miċ-ċiklu tal-IVF. U x'ikollok bżonn l-aktar f'dak il-mument? Il-komfort tal-familja, il-wens tal-familja li tagħtik is-support li huwa meħtieġ. And yet, ikollok tmur jew Spanja, jew l-Belġju, issiefer, tittoqgħod ġew lukanda sakemm tagħmel il-proċess hemmhekk. U meta nsaqsi ngħid imma għaliex il-koppji m'għandhomx ikollhom id-dritt li dal-proċess jagħmluh f'Malta. U hekk se nkunu qegħdin nagħmlu wkoll. U għalhekk ukoll ma nistgħux nitkellmu dwar Malta ta' għada, dwar il-Malta li rridu, jekk ma jkollniex il-kuraġġ illi nwettqu dar riformi ambizzjużi. Dan huma riformi li huma meħtieġa. Meħtieġa. U żgur mhux se nieqaf qabel dal-proċess inwasluh u Jason kemm nixtieq illi forsi ftit ta' xhur oħra nerġgħu niltaqgħu flimkien. U tgħidli li l-proċess irnexxa u jien u l-mara tiegħi se nsiru ġenituri. Sinċerament, nawguralkom li nista' niżguralek huwa li se ssibu l-gvern ta' appoġġ u ta' sostennu ta' wens għalikom u għall-koppji kollha li għaddejjin mir-realtajiet li għaddejjin minnhom intom. Grazzi. Sinjuri, wasalna fit-tmiem ta' din l-attività u nirringrazzja lilkom illi kontu magħna preżenti, nirringrazzja lill-lokalità ta' Santa Lucia. Grazzi lilek, Prim Ministru, u nħeġġiġkom sabiex komplu issegwu il-portals tal-Partit Laburista nhar il-ħadd li ġej ukoll rally ġewwa l-Padiljon Sportiv ta' Raħa Ġdid mit-tlieta ta' wara nofsinhar il-qudiem. Grazzi.